4 ijiem qabel ir-referendum il-Moviment Talle jikkontradixxi lilu nnifsu dwar id-divorzju. Waqt konferenza tal-aħbarijiet diversi ġurnalisti staqsew lil kelliem tal-Moviment Żwieġ bla Divorzju Arter Galea Salamone jekk il-moviment huwiex kontra id-divorzju bħala prinċipju. Iżda Galea Salamone baqa' ma rrispondiex. Napoġġilek f'kifetien differenti bħala prinċipju id-divorzju. Taqblu miegħu jew inkella ma taqblux kompletament. Aħna għandna illum jiena kif diġà għedtilkom, intkom ħafna sfortunatament tum din il-kampanja kellna ħafna alienazzjoni. Issa meta ikollna referendum fuq affarijiet oħra. L-istess ġara waqt il-programm Bondi Plus ta' 2 filgħaxija meta Galea Salamone qal li jekk id-divorzju ikun għan-nisa msawta ikun aktar aċċettabbli. Kieku id-divorzju li qed jipproponi huma għan-nisa msawta, kieku probabbli ħafna nies favori. Jiena fittixt il-liġi. Ma laqas inkontra favori. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet dan l-istazzjon staqsa lill-moviment jekk jaħsibx li l-affett fuq it-tfal huwiex ikbar b'konflitt kontinwu bejn il-ġenituri jew inkella bid-divorzju. Il-moviment qal li sejjaħ din il-konferenza biex jikxef il-qerq fil-mistoqsija referendarja u biex juri in-nuqqas taqbil tiegħu.